tajjeb, nilqakom magħna din il-konferenza stampa li qegħdin nagħmlu l-għada, il-Gvern ħabbar pakkett qawwi ta' stimulu għall-ekonomija Maltija. Nibda mal-ewwel billi nintroduċi u nitlob il-Ministru tal-Finanzi, Professur Edward Scicluna, jiftaħ din il-konferenza stampa. Grazzi, Deputat Prim Ministru. Naħseb kulħadd issa qed jinduna illi mhux kull budget huwa wieħed bħal ieħor. Għandek budget dak li ngħidulu tas-swat li mimli taxxi, esperjenzajnihom fil-passat, kien hemm bżonnhom biex jinqata' d-deficit jew l-ispiża kbira, jew inkella biex tpatti għad-djun. Kien hemm budgets fejn qasmu u speċjalment qabel l-elezzjonijiet u n-nies jieħdu gost bihom. Naħseb illi dan il-Gvern dejjem wera li kull budget huwa speċjali għaċ-ċirkostanzi ta' dik is-sena li tkun ġejja. Dal-budget li huwa veru speċjali issa huwa żgur immirat għaċ-ċirkostanzi tal-lum u għal fażi li sa nidħlu fiha. X'inhija din is-sitwazzjoni? Hija sitwazzjoni bla preċedent, hija sitwazzjoni fejn kellek lockdown komplet ta' settur u attività relatat miegħu li hija tat-turiżmu minħabba l-eluq tal-airport. Kellek ukoll għal raġunijiet ta' saħħa lockdown biex ngħidu hekk ta' settur tal-ħwienet, speċjalment ta' Libja u affarijiet mhux essenzjali. U mbagħad għandek dak il-partial lockdown qed ngħid hekk għaliex it survived. U fil-fatt, riżultat ta' hekk żammew l-ekonomija miexja. Għall-ħars ma kienet ċirkostruzzjoni, l-iGaming, il-financial services, kull servizz li jingħata mill-ekonomija Maltija ikkontribwixxa biex l-ekonomija Maltija baqgħet fil-wiċċ. Illum ħarġet l-istatistika tal-Eurostat li rrevediet u rat it-tkabbir ekonomiku u tkabbir tal-impjiegi u Malta qiegħda minn ta' quddiem fl-ewwel kwart. Da ma jfissirx li se nibqgħu hemmhekk imma jindika illi il-mod kif il-Gvern mexxa il-pajjiż sew mill-lat ta' saħħa u sew mill-lat ekonomiku u finanzjarju irnexxinna nibqgħu minn ta' quddiem. Allura x'inhuma l-bżonnijiet issa tal-fażi ġdida ta' new normal li il-Gvern irid illi nużawha biex nimmassimizzaw il-tkabbir ekonomiku biex narġgħu nissalvagwardjaw l-impjiegi. Dan huwa it-top priority tal-Gvern. Ħafna jgħidu imma il-dak tajtu, liħor ma tajtux. Aħna hawnhekk maħniex qegħdin biex noġbu l-kulħadd u nagħtu l-kulħadd. Jekk kulħadd jiġi affettwat għalina hija importanti. Aħna s-sodisfazzjon tagħna li kulħadd igawdi minn dan għajdu inti mini budget, recovery ta' rkupru, jew ta' riġenerazzjoni, ma importax, imma tgawdi long term, tgawdi il-fatt li inti dak li se tagħmel sa jistartja l-ekonomija u tarġa' tkun fejn kienet qabel. Din hija x-xewqa, il-ħolma ta' ħafna familji, imma x-xewqa tal-Gvern Malti huwa li l-ekonomija tirpilja u tarġa' tilħaq ir-ritmu sodisfaċenti li kellha fil-passat. Dan jrid jieħu żmien. U għalhekk se nkunu naraw il-pazjent tagħna l-ekonomija mhix qiegħda ssofri. U hemmhekk inti tittara li l-mediċina tkun adattata. Mill-ewwel li għandna bżonn huwa illi għandek settur li kien f'lockdown u sa joħroġ minnu. Il-lukandi, ir-restoranti, il-skejjel tal-Ingliż, tad-diving, il-tour operator, il-kiri tal-karozzi, dawn is-setturi kollha li huma relatati mas-settur tat-turiżmu u relatati mal-ftuħ tal-airport. U mbagħad għandek ukoll settur tal-ħwienet illi teknikament għandu il-go-ahead biex jiftaħ. Però id-domanda hija batuta. U hawnhekk il-Gvern se jidħol bis-saħħa biex jagħmel kuraġġ u jagħti għajnuna li dawn in-negozji li għalkemm teknikament miftuħa, l-airport jiftaħ, l-airline tista' ttir, il-ħwienet jistgħu jiftħu, il-lukandi jistgħu jiftħu, però nafu li sa tkun kajmana. U hawnhekk biex nagħmlu kuraġġ illi l-ispejjeż kbar li jkollhom kull azienda meta d-domanda tkun batuta,
sampattu għalihom. L-ewwel nett għandek il-pagi wieħed mill-kont kbir illi fis-servizzi azienda jkollha, u hemmhekk kellna il-wage supplement li sa nkomplu nsostnuh għal perjodu itwal sal-aħħar ta' Settembru. Iva sa jkun hemm ċaqliq minn A u B u da kollu, però dan sa jkun bis-sens illi min sa jkun l-iktar batut sa jibqa' jieħu dawk €800 kull impjegat. Magħhom hemm il-liċenzji. Wieħed jinħaraq li ħallas liċenzja u jaf li mhux qed jutilizza għal massimu tagħha. U hawnhekk il-Gvern kien prudenti u qal iva jiena nagħti refund tal-liċenzji ta' dawk li huma mill-MTA għaliex nara li kemm jista' jkun inkun nagħti lajnuna fejn wieħed iħossha. U mbagħad magħhom għandna l-elettriku. Fis-sajf, l-air conditioning u da kollu spejjeż. U hawnhekk il-Gvern se jidħol nofs bin-nofs li jagħti 50% tal-kontijiet tul dawk it-3 xhur tas-sajf Lulju Awwissu u Settembru illi skużawni, Ġunju, Lulju u Awwissu dawk it-3 xhur se jmur 50% fuq il-kurrent. Ġifieri biex tgħin mhux fuq il-meter, x'il-meter min joqgħod id-dar, aħna min qed jagħmel il-kuraġġ u jidħol fl-attività ekonomika. Il-kera l-istess, wieħed ikun landlord prudenti kieku jnaqqas, imma aħna sa ngħinu wkoll l-ispejjeż li jinkludu l-kera, mhux għall-kera biss, imma spejjeż li jinkludu l-kera ikunu wkoll inklużi u sa nivvutaw ġifieri somom konsiderevoli bħal qed nitkellmu fuq dan il-miżura li għadni kemm semmejt 50 miljun. 50 miljun hija somma sinifikanti ħafna li sa tgħin il-dawn in-negozji u 30 miljun fil-każ tad-dawl. Ġifieri meta qed nitkellmu fuq 80 miljun qegħdin nagħtu somma konsiderevoli. U mbagħad għandek it-trasport li sa nraħsuh fil-petrol u fid-diesel, u mbagħad għandek il-likwidità, dak li huma tax deferrals qed ngħidu sa nkomplu bihom. Il-tax deferrals, ġifieri li inti ir-refunds li għandi tagħti lill-Gvern fuq VAT, taxxa, bolla, eċetera, dawn se jitkomplew b'eċċezzjoni tal-bolla u tat-taxxa tal-ħaddiem li da qed jikkontribwixxiha. Ġifieri kull ma kienu jagħmel l-employer jgħaddiha lill-awtoritajiet tat-taxxa. U dawn mill-ewwel ta' Lulju irid jgħaddihom il-bolla u t-taxxa tal-ħaddiem u tal-maternity fund. Il-bqija, il-kumplament kollha, VAT, taxxa fuq il-kumpanija u provisional tax jista' issa jiddiferjhom. Ġifieri iżommhom ma jgħaddihomx lill-Gvern biex jgħinu fil-likwidità. Ma ninsewx li fil-likwidità l-ikbar miżura tal-Gvern kienet li jagħti moratorium. Moratorium ġifieri postponiment tal-ħlas lil banek li maxijiet u l-kapital. Dana sissa diġà ammonta għal 1.3 biljun euro sal-aħħar ta' April biss għaliex kien hemm xi 1700 azienda li talbu dal-moratorium u kien hemm xi 5700 familja bil-mortgage jew għal xi raġuni jew oħra kellhom loan illi wkoll talbu għal dan il-moratorium. U għal quddiem il-Gvern ħaseb għal sentejn sħaħ ħlas ta' imax fuq loan mill-banek li hija garantita mill-Gvern. U l-Gvern qed imur issa oltre tramite l-MDB biex jagħmilha b'mod illi l-collateral li jintalab mill-banek ma tkunx 100% imma tkun ta' 20%. Ġifieri dawn huma u ħafna iżjed mill-Malta Enterprise m'iniex hawnhekk se noqgħod nitkellem. Però fil-konsum, il-konsum ukoll huwa kajman għax in-nies kienu taħt lockdown, taħt xokk u mhumiex mill-ewwel se jmorru u business as usual, jonfqu jixtru karozza, jixtru l-proprjetà u da kollu. U allura ħsibna biex nagħmlu kuraġġ għal min qiegħed f'konvenju u anke min se irid jagħmel konvenju biex jixtri jew ibih il-proprjetà u tajna dik il-tuħ ta' taxxa tal-boll
sew ukoll fit-taxxa tal-capital gains, imma fuq kollox tajna l-voucher tal-€100 lil kull persuna li qiegħda residenti f'Malta. Kien hemm min qal għaliex ma waqajtux il-VAT, għaliex ma żidtux, dan huma kollha injections, kollha jieħdu l-ħin biex ikollhom effett. L-iktar effett fosthom kollha li jkollu injection dik li ngħidula it-toba jgħidula intravenous, ġifieri mill-ewwel fil-vina ekonomika tal-pajjiż, u għalli tagħti voucher li jrid jonfqu f'lukanda, f'restaurant jew f'ħanut. U b'dawn il-miżuri u narġa' ngħid min jissamur fuqhom kollha qegħdin hemm u sa ngħinu l-familji anke bil-work benefit biex ngħinuh il dak li jkun jerġa' jmur lura għax-xogħol u l-ġenituri jibdew jarġgħu ir-ritmu li kellhom qabel, żidna wkoll ir-rata tal-work benefit. Jiena naħseb illi dan huwa pjan sar bil-għaqal, sar ippjanat u konfidenti illi sajtina il-respons, il-return tiegħu bħalma tawna l-budgets li matul dawn is-7 snin u nofs ta' gvern. Grazzi, Ministru Scicluna. Il-pjan ta' riġenerazzjoni, dal-pjan qawwi ta' riġenerazzjoni li ħabbarna f'dawn il-ġranet ikompli jibni fuq il-prinċipju ewlieni li kellna matul din il-pandemija sieħa mill-bidu tagħha sal-lum, illi aħna nagħtu priorità assoluta għas-saħħa taċ-ċittadini tagħna u għas-saħħa tal-ekonomija. Għax aħna nafu li ma jistax ikollok ekonomija b'saħħitha jekk ma jkollokx saħħa b'saħħitha, jekk ma jkollokx poplu b'saħħtu, u ma jistax ikollok sistema ta' saħħa b'saħħitha jekk ma jkollokx ekonomija b'saħħitha. Waħda tmur mal-oħra. Iż-żewġ wuċuħ tal-istess munita. Is-saħħa u l-ekonomija. U mill-bidu nett il-pjanijiet tagħna kienu li jieħdu ħsieb is-saħħa tal-poplu tagħna u jieħdu ħsieb is-saħħa tal-ekonomija tagħna. Fil-ħajja ta' kuljum fil-ħajja politika, is-saħħa isa l-arja. Meta l-arja tkun tajba u jkun arja biżżejjed, biss naħsbu fuqha, ma nikkonċentraw fuq affarijiet oħra. Meta tispiċċa jew tkun ħadd tispiċċalna l-arja, l-ossiġenu li żżommna ħaj, ninsew kollox u nikkonċentraw fuq l-arja. U f'dawn il-ġranet, f'dawn il-ġimgħat, f'dawn ix-xhur, kien hemm pajjiżi mhux bot minna, mhux miżbot minna, illi l-kriżi ta' saħħa illi ġabet fuqhom il-coronavirus fejn s-sistemi ta' saħħa tagħhom ma leħqux mad-domanda illi kien hemm waslithom biex taqtalhom l-arja kollha u ma setgħu jaħsbu fuq xejn ħlief illi jippruvaw jikkonċentraw fuq is-servizzi tas-saħħa u jwaffqu l-ekonomija b'mod totali. Aħna għalkemm parti mid-dinja il-coronavirus li l-naffettwatna wkoll għax konna qlin, għax konna biżlin, għax kellna sistema tas-saħħa robusta, irnexxielna illi waqt illi nżommu is-sistema tas-saħħa tagħna tagħti s-servizzi kollha meħtieġa lil kull min kellu bżonn, għadna attenti illi ma jkollniex għalfejn nagħmlu lockdown komplut. U llum il-fatt illi qegħdin hawnhekk, jiena u l-Ministru tal-Finanzi, il-bieraħ il-Prim Ministru flimkien mal-Ministri tal-Ekonomija u tal-Finanzi, illi qegħdin nitkellmu fuq is-ħajja soċjali tagħna, fuq il-ħajja ekonomika tagħna u mhux fuq il-kriżi medika għataw pajjiżi fid-dinja fejn il-pandemija għadha tiżdied, għadha tikber. Aħna għax illum qegħdin hawn nitkellmu fuq l-ekonomija, fuq il-ħajja soċjali u fuq il-kummerċ u fuq kif nkattru l-kummerċ għax irnexxielna nżommu il-kriżi li laqtet pajjiżi oħra taħt kontroll. U dan hija xi ħaġa li għandna biex inkunu kburin biha, li aħna kburin biha u li kull min ta' sehem f'din is-sitwazzjoni l-ċittadini kollha, il-frontliners kollha, l-kull min ikkontribwixxa anke billi segwa id-direttivi li ħriġna minn żmien għal ieħor għandhom biex ikunu kburin illi llum qegħdin f'din il-pożizzjoni li nistgħu nitkellmu fuq affarijiet u nippjanaw għall-futur kemm għall-futur immedjat u manke għall-futur fit-tul u nkomplu mixjin bil-ħajja soċjali u ekonomika tagħna. U dan huwa suċċess kbir. Huwa suċċess imma li rridu nkomplu nerbħuh kuljum. Il-battalji l-kbar irbaħnihom, suċċessi irridu nkomplu nibnuhom kuljum. Irridu nkomplu nibqgħu viġilanti u hekk qegħdin nagħmlu. Il-figuri illi għandna sa issa ituna raġun. Illum reġa' għandna żewġ każijiet pożittivi, każ ieħor illi fieq, u ilna dawn l-aħħar ġranet ġimgħat issa figuri kontrollati. U l-figuri ta' dawn il-ġranet ituna raġun illi
ftit tal-ġimgħat ilu bdejna innaqsu l-miżuri li konna daħħalna f'Marzu u f'April. Irridu nibqgħu viġilanti imma iva il-miżuri li qegħdin bil-mod nirrilaxxaw qegħdin iżommu l-figuri baxxi qegħdin ħalluna nżommu s-sitwazzjoni taħt kontroll u allura iva llum qegħdin hawnhekk biex niġu b'dal pakkett daqstant qawwi ta' inċentivi ħalli nkomplu il-mixja ekonomika u soċjali li qabad pajjiżna u mdorri bih pajjiżna f'dawn l-aħħar snin. U daw il-miżuri li qegħdin nitkellmu fuqhom dal-pakkett daqstant qawwi li qegħdin nitkellmu fuqu illum ukoll jagħmel sens fejn tidħol il-saħħa pubblika. Kien hemm nies anke nies li huma tarda tajba well-meaning mhux biss kritika partiġjana, ma nies li huma well-meaning li ħafna drabi jgħidu li u naħseb anke lilek ġieli jgħidu lilek isma' intkom qegħdin tagħtu vantaġġ lill-ekonomija għaskaptu tas-saħħa pubblika u fil-fatt mhux hekk. U llum ħanispjega kif mhux hekk. Aħna fil-bidunet il-miżuri li ħadna dejjem kienu miżuri illi ħajru aktar lin-nies, ħajru aktar lill-istabilimenti tagħna, ħajru aktar liċ-ċittadin, il-pubbliku ġenerali illi isegwi il-miżuri tas-saħħa pubblika illi aħna ridna u xtaqna illi dal-pajjiż jimxi fuqhom. Fil-bidu tal-pandemija xtaqna illi kemm jista' jkun hemm nies li jibqgħu id-dar. Kont tiftakruha, stay home, stay safe. U għal dakinhar konna qed ngħidu isma' jekk inti dbagħat mill-mart kroniku, tibżax, tmur sax-xogħol, ħanejnuk, ħanħallsulek il-leave aħna, ħantuk il-quarantine leave. L-istess, jekk qednilek isma' inti qgħod id-dar tagħtix is-servizzi, tmux għax-xogħol ġo ċertu partijiet tas-soċjetà tagħna, tal-industrija tagħna, kont qed ngħidlek lilek u l-employer tiegħek tinkwetax hekk hemm bżonn għall-pajjiż, ħanejnuk billi ntuk parti mill-paga tiegħek, jew f'ċertu każijiet il-paga kollha tiegħek. Għamilna miżuri illi kienu jagħmlu sens mhux biss ekonomikament biex insalvaw l-impjiegi, imma anke biex inħajru aktar lin-nies jimxu mad-direttivi tas-saħħa pubblika. Tinsewx, hemm pajjiżi fid-dinja li laqqas sick leave m'għandhom u hemmhekk batow biex in-nies iżommuhom id-dar u batow mhux biss ekonomikament imma batow anke bis-saħħa pubblika għax it-tixrid tal-virus hemmhekk kiber ħafna. Aħna rnexxielna nagħmluh. Illum qegħdin f'sitwazzjoni fejn m'għandniex dik it-tixrid għoli, l-R factor huwa ta' 0.6 illum, tajjeb ħafna taħt il-wieħed. Il-figuri huma żgħar, imma għandna bżonn social distancing. Qed ngħidu lill-pubbliku, qed ngħidu lin-nies, ngħidu l-istabilimenti, parti mill-miżuri, parti mill-viġilanza li għandna bżonn hija ta' social distancing. U qed ngħidu lill-istabilimenti anke li fetħu, ir-ristoranti, il-bars, il-beach clubs, żommu distanzi. Bejn mejda waħda żommu distanza, bejn lecture ieħor żommu distanza, u allura qegħdin ngħidu, isma', jekk inti s-soltu għandek ristorant b'20 mejda, illum qed ngħidulek biex ikun safe għalik u għall-klijenti tiegħek illi tridhom jerġgħu jiġu u jkollhom kuraġġ li jistgħu jiġu għax jafu li hemmhekk is-saħħa tagħhom hija mħarsa, imma minflok 20 mejda għandek bżonn tagħmel 12 jew 10. Imma allura mhux qed iħalluk tagħmlu waħedek dak, qed nitolbuk tagħmel dak is-sagrifiċċju, imma qed ngħidulek isma' għax inti qed tagħmel social distancing u allura ħajkollok inqas mwejjed, nieħu eżempju. Ħanejnuk fil-kont tad-dawl l-ilma, għax il-kont tad-dawl l-ilma xorta titħallsu l-air conditioner, il-freezer xorta tiftaħhom. Ħanejnuk fil-kera tal-post tiegħek, tal-istabiliment tiegħek, għax inti dak xorta titħallas. Ħanejnuk billi ħantuk rifużjoni tal-liċenzja. Ħanejnuk billi nagħtu voucher u nħajru lin-nies li għax jafu l-istabiliment tiegħek bħall-istabilimenti oħra li qed iżommu is-social distancing huwa sikur huwa safe għal saħħithom ħajjiġu u ħajjerġgħu jiġu. U dana dawn il-miżuri mhux biss qegħdin jgħinu l-ekonomija, qed jagħtu spinta kbira l-ekonomija, imma qegħdin iħajru aktar nies, aktar stabilimenti biex jimxu mal-miżuri ta' saħħa pubblika u jagħmlu lilhom infushom safe u jerbħu l-fiduċja tal-klijenti tagħhom u tal-klijenti tagħna. U da kollu huwa parti mis-suċċess li qegħdin nagħmlu. Il-miżuri ekonomiċi jmorru jitfit mal-miżuri tas-saħħa pubblika. Dak kien is-suċċess tagħna fil-bidu, dan hu suċċess li rridu nkomplu nagħmlu llum. Il-partners tagħna, partners soċjali tagħna, illi jgħiduha kif inhi, mhux dejjem jgħidu li għandna raġun meta jidrilhom li m'għandniex, imma meta l-affarijiet ikunu tajbin jgħiduh, ir-reaction illi kellhom għal dawn
għal dan il-pjan ekonomiku kienet reazzjoni tajba. Ħansemmi ftit eżempji. Nsemmi l-HMRA, Sur Tony Zara, fejn għalilna this regeneration plan demonstrates that government has the right feel of the economic and social situation. L-MEA għalulna these will certainly boost economic activity. Il-Chamber of SMEs, dik li kienet il-GRTU, jidulna li dal-pjan addresses rental costs, utility costs, costs on human resources, which is key for business. Il-Kamra tal-Kummerċ, jidulna mhux biss li jilqaw dawn il-miżuri imma li dawn huma miżuri li xtaqu huma stess u li proponow huma stess. L-MDA jgħidulna these measures will continue to help our economic recovery. U ħafna oħrajn. Ġifier dawn huma miżuri illi mhux biss jidhru illi n-naħa tagħna jagħmlu sens finanzjarju, jagħmlu sens ekonomiku, jagħmlu sens soċjali u jagħmlu sens għas-saħħa tal-poplu tagħna, imma huma anke miżuri li ntlaqgħu mis-soċjetà illi ngħixu fiha. Fuq kollox, dana huwa parti mill-pjan tagħna illi aħna naħdmu fuqu mill-bidunet ta' dil-pandemija. Għad irridu nibqgħu viġilanti, għad irridu nibqgħu nerbħu s-suċċessi tagħna ta' kuljum, imma b'dawn il-miżuri illi qed inħabbru u ħabbarna f'dawn il-ġranet ħankomplu nagħtu spinta qawwija ta' kuraġġ, ta' tama fuq kollox ta' injezzjoni biex l-ekonomija tagħna tkompli għaddejja bil-pass maġġel illi tant konna mdorrijin bih. Nieħdu l-mistoqsijiet. Karla Tsoppardi, Malta Today, għandi ġiex mistoqsijiet. L-ewwel waħda, il-GRTU semmiet li while tapprezza l-step in the right direction fir-rental aid temmen li għada wisq baxxa, qalet li most businesses have continued paying rents throughout and the €2,500 to cover the rental burden is still fall short of desired impact. X'se jagħmlu businesses li kellhom jalqu imma xorta ħallsu l-kera u f'każ instesat Deputat Prim-Ministru li l-pandemija għadha m'għaddietx. F'każ li n-numri f'pajjiżna jerġgħu jiżdiedu, ħajkonna bżonn immorru lura lejn lockdown fejn nibdew narġgħu immorru lura fejn għalqu l-maġġoranza tal-pajjiż, jew il-pajjiż preparat biex jerġgħu jżidu dawn in-numri. Grazzi. Ħad nirrispondi l-aħħar parti, fuq il-parti tal-kirijiet jirrispondi l-Ministru tal-Finanzi. Għandek raġun li hawn partijiet fid-dinja fejn għatem il-pandemija għaddejja full swing li hemm pajjiżi fejn in-numru qegħdin jiżdiedu. F'Malta għal dawn l-aħħar ġimgħat da ma kienx il-każ. Ġifieri aħna rnexxilna nerġa' ngħid b'effort koordinat mill-poplu Malti kollu illi nġibu l-pandemija taħt kontroll. U iva irridu nibqgħu viġilanti. Id-differenza bejn issa u bejn Marzu illi għadda meta tħallna fiha din, hi illi issa għandna l-preparamenti kollha illi kellna għandna bżonn li qegħdin in place, ġifieri għandna l-bis protettiv kollu illi għandna bżonn u jista' jkollna bżonn għall-ħaddiema tagħna, għall-frontliners tagħna illi għandna l-ventilaturi kollha li kellna bżonn, ġifieri aħna żidna n-numru ta' sodot ta' ITU b'xi 6 darbiet minn 20 tlajna għal potenzjal ta' 150 sodda. F'temp ta' 24 siegħa nistgħu mmorru għal 48 sodda ta' ITU, f'temp ta' ġimgħa nistgħu nitilgħu għal 150. Ġifieri aħna preparatissimi għal li jista' jinqal. Għandna sistemi kollha in place biex kulħadd jaf x'irid jagħmel jekk alla ħarsqat ikollna xi sitwazzjoni oħrajn. U li żjed ħaġa importanti għandna l-mekkaniżmu ta' dik li aħna ngħidula l-early alert system. Ġifieri aħna llum nistgħu nkunu nafu minn ġurnata għall-oħra b'mod illi huwa mibni issa b'mod statistiku fuq dak li ġara f'pajjiżna u dak li ġara u għadu qed jiġri ġo pajjiżi oħrajn. Illi aħna nkunu naraw xi qed jiġri bil-qudiem. Ħalli jekk ikun hemm xi problemi l-qudiem. Speċjalment meta tidħol ix-xitwa u tiġi bħalma tiġi kull sena l-influenza rridu nkunu lesti għaliha wkoll. Ġifier dak kollu għandna ppjanati lesti għalih. L-appell tiegħi din is-sena hi li kemm jista' jkun nies jieħdu t-tilqima tal-influenza. It-tilqima tal-COVID għadha ma teżistix, tilqima tal-influenza teżisti, ħankunu qegħdin nagħmlu effort din is-sena biex nlaqmu jista' jkun id-doppju tan-nies li nlaqmu fis-snin normali. Dwar jekk il-budget hux adekwat u li hemm bżonn forsi jiżjed u da kollu ma nistix ngħid, min jgħidha ma jifhimx fil-budgets. Jiġifieri inti ma tistax iddaħħal l-ekonomija ġo ħajt, mhux qed ngħid, inti qiegħed
Il-portavoce, yes. Imma ma nistax indaħlu l-ekonomija ġaħajt. Żgur li l-lum stess, per eżempju, irrid nagħti rendi kont mal-Kommissjoni, mhux għax qed nibżgħu mill-Kommissjoni, imma għaliex bħalna jaħsbuha li hemm limitu kemm tagħti. Biex nagħti eżempju, ħarsu lejn il-budgets tal-passat. Tiftakruhom dawk il-miżuri li kulħadd joħroġ jgħid, imma kif irnexxielkom qisu budget tal-elezzjoni. Taf kemm kien ikunu? Bdejna b'5, u mbagħad 10, u mbagħad il-budget ta' wara tlajna 15. L-iktar li tlajna kien xi 45, dak li ngħidulhom discretionary measures li l-gvern jagħmilhom u jrid isib minn fejn. U nitlajna 45 for the whole budget u nagħmlu festa bihom. Issa qed nitkellmu illi in-negozjanti santuhom għall-operating cost inkluż il-kera 50 miljun. Fuq l-elettriku 30 miljun. Jekk qed nitkellmu fuq il-taxxa tal-bol 30 oħra. 34 oħra li sa jonfqu fil-ħwienet tagħhom. Minix ninsemmi il-wage supplement illi qiegħed b'70 miljun. Qed nitkellmu fuq somom fenomenali. Imma kollox fih il-limitu, hemm il-bilanċ illi aħna ma nippreġudikawx il-minu ġej fil-futur. La taxpayer, la l-Ministru tal-Finanzi, la gvernijiet huma min huma ma nippreġudikawhomx bħalma għamlu lilna u nispiċċaw bdejn illi aħna ma nifilħux. Noqdu attenti, ġifieri aħna morna il-massimu li l-pajjiż jiflaħ, special effort, imma mbagħad hemm il-limitu. U naħsbu illi bil-mod kif aħna it-target jgħinihom sa jilħqu r-riżultat meħtieġ. Ministru Kinku Tajjar, Net News, il-businesses għettejnom bid-dawl u l-ilma li hija xi ħaġa tajba, però il-familji Maltin u Għawċin niftakru li minn Marzu law, anke minħabba l-pandemija, kien hemm ħafna nies iktar li jridu joqogħdu fid-djar tagħhom. Dawn ma jistgħux forsi tista' tfehmni teknikalità għalfejn mhux ħajġu mejjuna jew kun hemm traħħis mhux fil-kont tad-dawl li ġej għas-sajf, fil-kont tad-dawl li jużaw fi żmien fejn dak iż-żmien kulħadd kien jagħti id-dar. Xi ħaġa oħra ma tantx smajna u ma smajna xejn rigward l-NSO qalet illi tilfu l-impjeg madwar 11,000 ħaddiem fl-aħħar xahar, l-aħħar statistika li ħarġet. Dawk se jingħataw xi ħaġa mhux bħala flus, però xi ħaġa xi inċentiv biex b'xi mod jidħlu lura lejn id-dinja tax-xogħol. U finalment mistoqsija lill-Ministru Fearne, min-naħa tiegħek taħseb li l-frontliners li tant ħadmu taħt it-tmexxija tiegħek u l-Professur Charmaine Gawci kellhom jingħataw forsi xi ħaġa f'dan il-budget min-naħa tagħhom? Grazzi. Nibdew bl-unemployed. L-unemployment ta' dawk li kien riżultat tal-COVID ingħata kumpens, meta ngħidu kumpens, il-benefiċċju. Ingħataw benefiċċju tal-qatt li l-gżira tagħna qatt marat ta' 800 euro li huwa ogħla mill-minimum wage. Fil-fatt għalhekk se nżidu l-in-work benefit ħalli jkunu mbagħad ta' benefiċċju li titlaq mill-unemployed ma tibqax tirreġistra ħalli terġa' tidħol fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri dawk in-numri li qed issemmi ftit minnhom irtiraw kienu anzjani li raġgħu marru fuq il-pensjoni. Għandek numru wkoll li ġew mill-Italja minn Sqallija u marru lura, oħrajn li sifru, ġifieri għandek mixture ta' dawk li tilfu l-ġob li mhux kollha qegħdin jirreġistraw. Fil-fatt hemm diskrepanza kbira bejn l-11,000 u dawk l-4,000 li qegħdin fil-fatt jirreġistraw għax-xogħol. Issa, x'kienet l-ewwel mistoqsija dwar jekk fuq id-dawl u l-familji. Fuq il-familji, jekk il-familji ħadux. Min issa noqgħod ngħidlek kemm ħadu għax sa tkun impressjonanti noqgħod not il-voucher. Jekk ikunu 2-3 fil-familja diġà qed nitkellmu fuq 300 euro. Insemmu wkoll iċ-ċekk li se jingħata tat-tax refund li jvarja up to 68 euros li se jintbagħat il-ġimgħa d-dieħla. Nidħlu fuq dik u fuq l-oħra jekk ikun qed jieħu wage supplement. Imma il-bot minn dawn, il-familji Maltin u Għawċin x'iridu kieku jistaqsihom il-priorità? Ix-xogħol. Ix-xogħol u x-xogħol. Ġifieri jekk aħna kapaċi l-ekonomija nġibuha normali, nresquha kemm jista' jkun lejn normalità biex ikun hawn ix-xogħol għal kulħadd li jirrendi, hemmhekk inkunu lħaqna lill-familji kollha sew Malta u sew Għawdex. Jiena bħalek u tnuħ pjaċir li qegħdin naqblu nirrikonoxxi l-effort kbir, is-sem kbir li taw dawk li aħna nsejħulhom frontliners, ġifieri n-nies taċ-ċivil, tas-CPD, tas-sigurtà,
in-nies li ħadmu ovvjament f'qasam tas-saħħa u ħafna nies oħrajn li taw is-servizzi tagħhom. Iva, mhux se ninsaw, jiġifieri dawn huma eroj, il-poplu Malti nduna illi meta verament bħal meta kifet fil-bidu. Is-saħħa hija bħall-arja, meta tagħha tħoss kemm hija importanti. U allura iva rrikonoxxejna, naħseb kollu jaf kemm hu importanti. Dawn ix-xhur il-qasam tas-saħħa ħa attenzjoni kbira mhux biss f'ċabċib u f'rikonoxximent imma anke finanzjarjament. Ġifieri aħna fl-aħħar mill-aħħar ħankunu din is-sena ħankunu nfaqna il fuq minn 100 miljun aktar fil-qasam tas-saħħa milli konna ppjanajna fil-bidu tas-sena finanzjarja, illi huma ovvjament daw flus li sejrin fis-sistema tas-saħħa tagħna, li ħajgawdi minnhom kulħadd. U ma jibda dubju illi dak illi aħna rikonoxxejna bħala l-effort ta' eroj illi taw il-frontliners tagħha ħajkunu riflessi anke meta bħalma nagħmlu b'mod kontinwu nkunu qegħdin niddiskutu l-kondizzjonijiet tax-xogħol ta' dawn l-impjegati. Nigel Mifsud, Television Malta, tillet mistoqsijiet l-għonet Ministru Scicluna. Kif il-Gvern li qed tgħidu Malta ġibdet kemm tista' f'dan il-budget, kif se jkun qed jagħmel tajjeb għal dan il-flus li qed joħroġ il-Gvern f'dan il-pakkett finanzjarju partikolari? Tieni mistoqsija Ministru Fearne qed tgħid li l-pandemija fil-waqt li rbaħna l-battalji l-kbar għadha magħna. Hemm xi tip ta' infurzar biex ikun żgurat li social distancing jew anke pereżempju l-ammont ta' 75 ruħ f'post wieħed qed jinżammu mhux qed jinqabes u jekk hemmx multi attribwiti ma' dan. L-aħħar mistoqsija dwar il-vouchers, dawn se jkunu trasferibbli minn persuna l-oħra pereżempju? Grazzi. L-ewwel waħda dwar jekk hux sostenibbli jew le. Il-fatt illi qiegħed bħalma fl-introduzzjoni li sar bi pjan rajna x'inhuma r-riżorsi. Grazzi għal dan il-Gvern li ħaseb għal xi eventwalità li ma kienx jaf x'sa tkun, żgur illi f'dawn it-tul da' 7 snin qatt ma ħlomna, ħadd ma ħolom fid-dinja, però il-fatt illi dejjem jgħidulna imma is-surplus għalfejn qed isir. Id-dejn nieżel, x'qegħdin tigwadanjaw. Mhux aħjar tonfqu dik u tonfqu l-oħra, eċetera, eċetera. Issa nafu ir-risposta għaliex isir is-surplus, għaliex waqa' d-dejn minn fuq minn 70% għal 43%, għax tajna spazju konna ngħiduha. Araw ir-rating agencies, araw l-IMF, araw l-EU, kienu jgħidu for maneuverability, illi l-Ministeru tal-Finanzi jkun u l-Gvern miegħu ikun jista' jimmanuvra din il-manuvrar illi inti meta għandek bżonn għandek fuq ixtaqa. U din kienet kruċjali. Mela dan nifilħuh. Mingħajr taxxi, da jfisser mingħajr l-isforz ta' taxxi, mingħajr ma nipperikolaw l-ekonomija u l-finanzi tal-Gvern, milli batna niddejnu mad-dinja kollha. Mingħajr u nistgħu nifilħu għalih. Ġifieri aħna la iżjed u laqqas inqas. Mhux inqas għaliex hemm bżonn injection qawwi, jiġifieri li kemm tiflaħ tagħti titfa'. Però teċċedix ċertu linji ta' prudenza illi mbagħad jippreġudikaw il-futur tagħna u tal-poplu. Biex niġi naqra fuq il-mistoqsija dwar pandemija u għadix magħna jew le. M'ebda dubju illi pandemija tfisser epidemija mad-dinja kollha. Epidemija tfisser li hemm mikrobu li qed jinfirex fis-soċjetà. Hemm partijiet fid-dinja iva fejn il-coronavirus qed jinfirex b'rata għolja. F'Malta le. F'Malta dawn l-aħħar ftit ġimgħat ir-rata ta' tifrix li jinfirex il-coronavirus huwa baxx. Palissa hija l-R factor huwa ta' 0.6. U waħda mill-affarijiet li bdejna nagħmlu mill-bidu u naħseb li kienet importanti ħafna kienet it-trasparenza. Ġifieri aħna dejjem għedna x'il-figuri kemm huma u tajna rendi kont prattikament ta' kuljum ta' x'inhi s-sitwazzjoni. Is-sitwazzjoni jilqu kan nibqgħu nagħmlu. U naħseb dik hija importanti ħafna biex irbaħna l-fiduċja tal-pubbliku u anke l-istess meta niġu fil-parti kummerċjali biex nerbħu l-fiduċja u l-kummerċ jerbaħ il-fiduċja tal-klijenti. Issa l-pattern li probabbli ħanibdew naraw minn żmien għal ieħor illi minflok jkollna epidemija, ġifieri qed tinfirex b'mod fil-komunità in ġenerali, ikollna każijiet sporadiċi. Ġifieri li jkollna ftit każijiet b'mod sporadiku. U jista' jkun li jkollna dak li jgħidulhom clusters. Ġifieri inti jkollok
persuna waħda li mbagħad ikun hemm ftit nies li huma affettati dwarha. U allura il-contact tracing illi aħna bdejna nagħmlu b'mod qawwi, importanti li nibqgħu nagħmluh u ħanibqgħu nagħmluh. U din għad tfisser li aħna nkunu nistgħu nikkontenu dan il-mikrobu kemm jista' jkun ma nħalluhx jinferex fis-soċjetà, imma fl-istess ħin itina l-opportunità li nkunu nistgħu ngħixu l-ħajja soċjali tagħna, nkunu nistgħu ngħixu l-ħajja ekonomika tagħna, nkunu nistgħu nerġgħu nkabbru l-kummerċ u nżommu il-mikrobu taħt kontroll. Ġifieri dik hija l-istrateġija tagħna, nagħmluha b'mod miftuħ, b'mod trasparenti, jidrilna li qed tirnexxi, ġifieri dawn minn mindu bdejna niftħu l-miżuri, il-figuri baqgħu taħt kontroll u għandna sistemi kollha biex naraw li dal-miżuri jibqgħu taħt il-figuri jibqgħu taħt kontroll. Dwar il-vouchers għax ma weġibtix. Fil-gwerra kien hemm ir-rationing u kien crime tmur il-ħabs jekk kien tidbieħ l-allocation tiegħek lil familja oħra, maħniex fi żmien ta' gwerra. Ġifieri jekk persuna lin-neputija tagħtiha il-dak tagħha mhuwiex crime. Aħna l-importanti x'inhu? L-importanti li jiġu konsmati dawk il-flus li inġektjajna fl-ekonomija. Jekk għandna qudiemna 34 miljun, nixtiequhom li jmorru fil-konsum. Issa jmorru minn A, jew B, jew C. Imbasta ma jkunx hemm abbużi fis-sens illi xi ħadd jibda jbieħhom, jirriklamhom u dal ħafna affarijiet, hemmhekk naħseb illi meta jiġu biex jistampaw ruħhom u jitqasmu sa jkun hemm ċertu regoli illi kulħadd jara x'inhu prudenti u x'mhuwiex. Jiġifieri meta qed ngħid abbużi, mhux innanna lin-neputija sattija xi ħaġa huwa abbuż, imma min jipprova jagħmel xi racket minna jew jipprova jieħu xi profit minnu da kollu, hemm iva. Imma ma noqogħdux nimlew rasna jew ninfaxxawha qabel ma naqsmuha. Aħna nistennew li dawn jiġu konsmati b'mod normali mill-familji tagħna. Nicole Borch minn Newsbook. Il-bżonn li jkollna lifestyle li jkun healthy huwa importanti mhux biss fiġlida kontra l-coronavirus, iżda wkoll kontra kull tip ta' mart ieħor. Il-Ministeru kif se jkun qed jissilet għal inizjattivi u inċentivi li jispiraw dan it-tip ta' lifestyle? U l-€100 vouchers jistgħu jintużaw f'gyms peress li f'Malta għandna problema kbira ta' dijabete u obeżità? Tal-gyms mhux Lifestyle. Ġifieri sew vouchers jistgħu jintużaw fil-gyms. Il-vouchers fil-gym? Le, il-vouchers qegħdin 80%, ġifieri €80 mill-100 tkun ikkulur mod illi biha tmur fil-lukandi u fil-restoranti u l-bars. Dawk li jintlaqtu li qegħdin hemm għax għandna settur kbir turistiku. U issa rridu domanda lokali, dik ngħidula domestic tourism li m'għandniex għawdex gawdi minnu domestic tourism ta' Maltin jmorru hemm. Malta lil Maltin huwa baxx ħafna. U qegħdin nistimulawh biex sakemm jidħol l-external, l-international tourism ikonna domestic tourism. Però il-gyms sa fina fien mhumiex xi klassi għalihom. Fej jidħol naqbel miegħek illi waħda mill-forsi ftit silver linings ta' din is-sħaba tal-coronavirus kienet illi għamlet ħafna żjed, ġabet ħafna żjed fuq l-aġenda l-importanza tas-saħħa tagħna l-kol, tal-iġene, tal-mod kif ngħixu l-ħajja tagħna wkoll. U allura iva huwa għandna dipartiment sħiħ, dipartiment tal-promozzjoni tas-saħħa u prevenzjoni tal-mart fih dan il-Ministeru tas-Saħħa huwa eżattament dak il-dipartiment li jagħmel dak li suġġerejt inti, iva ħajkompli jagħmlu b'mod aggressiv biex is-saħħa ġenerali tagħna aħna għandna bħala pajjiż waħda mill-aqwa mis-sistemi tas-saħħa, waħda ngawdu fost l-aqwa saħħa fl-Ewropa. Ġifieri aħna għandna l-iżjed life expectancy b'saħħitha ta' saħħa fl-Ewropa kollha. U dan grazzi għal mod kif ngħixu, għal niklu u anka forsi mhux li żied ħaġa importanti imma wkoll għal dak li jagħmel id-Dipartiment tas-Saħħa fejn tidħol promozzjoni. Ġifieri daw jagħmlu xogħol tajjeb ħafna u nkomplu nħeġġuhom jagħmluh. Kelly Peplo, One News, Ministru Scicluna semmejt li dawn il-miżuri jridu l-ħin tagħhom biex jinħass l-impatt pożittiv tagħhom lin-negozji. Bejn wieħed u ieħor, in-negozji tagħna meta se jibdew iħossu l-frott ta' dawn il-miżuri li nidejtu l-bieraħ? Mill-ewwel ta' Ġunju il-kont tad-dawl jafu li nofsu sa jkun qiegħed jgħinhom il-Gvern. Il-kumplament dwar refunds ta' dana meta jissottomettu l-invoices, il-kontijiet tagħhom. It-taxxa tal-boll tibda mill-lum
millum. Ġifieri kull min jiffirma kuntratt minn issa sal-31 ta' Marzu ukoll sa jgawdi sew ix-xerrej u sew min ibih. Ġifieri ħafna minn miżuri dik kienet l-iskop tagħhom illi ma nidħlux f'komplikazzjoni għaliex on paper tagħmel tat-taxxa kemm sabiħa. Kulħadd irida, imma tiġi s-sena d-dieħla biex tiddikjara u mbagħad tħoss l-effett tagħha sentejn oħra. Too late. Għandna bħalma qal il-Deputy Prime Minister, nitkellmu fuq ossiġenu li rridu nagħtu l-ossiġenu lin-negozji lil kulħadd. U rridu illum. Għada huwa too late. U għalhekk huwa pjan illi qiegħed it-targetjat fuq is-sitwazzjoni ta' pajjiżna llum. Grazzi Ministru Scicluna, grazzi lilkom illi kontu magħna llum. Illum bdejna fażi oħra, fażi ta' riġenerazzjoni, fażi ta' rkupru, fażi ta' kuraġġ, fażi li timlina b'ottimizmu kbir, fażi li dak li rnexxilna naħdmu u nerbħu fil-qasam tas-saħħa issa ħansarfuh b'rebħiet u suċċessi fil-qasam ekonomiku. Grazzi u l-ġurnata tajba.